Il-Pulizija għaddejja bl-investigazzjoni tagħha dwar l-attakk vjolenti li twetta fuq żagħżugħ Sudanis f'Paċeville. Minħabba l-gravità tal-każ tard il-ħadd filgħaxija, il-Pulizija ppubblikat ir-ritratti taż-żewġ persuni illi allegatament ħallew għall-mejjed lil al-Shazlaya Saleh Osama ta' 26 sena. Għalkemm intalbet l-għajnuna tal-pubbliku sa issa ħadd għadu ma resa l qudiem b'xi informazzjoni dwar min jistgħu jkunu ż-żewġ persuni illi ħebbew għaż-żagħżugħ Sudanis. Dak illi seħħ is-sibt illi għadda ma' sebħ hawnhekk fi triq St. George f'Paċeville miġdiet reġa' qajjem id-diskussjoni dwar il-vjolenza fil-Mekka tad-divertiment f'pajjiżna. Żagħżugħ Sudanis ilu għal dawn l-aħħar 3 ijiem jistielet għal ħajtu fit-taqsima tal-kura intensiva. Il-kwistjoni dwar is-sigurtà f'Paċeville ilha tiġi diskussa s-snin u anke ġiet diskussa fil-ġimgħat li għaddew fil-Parlament permezz tal-Kumitat Permanenti għall-Affarijiet Soċjali u dan permezz tar-rapport intitolat lejn iktar sigurtà u b'won ordni f'Paċeville. Kien ftit wara s-6:30 tas-sitt filgħodu meta nqala argument fi stabbiliment bil-bouncers ikunu kostretti joħorġu il barra lil Shazlaya. Skont wieħed mill-bouncers huwa nota żewġ persuni barranin, x'aktarx Rumeni, jgħaddu meħdejn is-Sudanis u wieħed minnhom der jagħti daqqa fuq rasu b'oġġett ibes. U ma ħallew lis-Sudanis fl-art fadira demm u fil-periklu tal-mewt. Il-Pulizija qed titlob lil kull min għandu xi tip ta' informazzjoni sabiex jagħmel kuntatt magħha b'mod konfidenzjali fuq in-numru 119 jew inkella fuq in-numru 21 22 40 01.